Il-qaf Kastilja bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u l-Prim Ministru Robert Abela dwar il-ħatra tal-Prim Imħallef il-ġdid kienet deskritta miż-żewġ partijiet bħala waħda pożittiva. Il-ġimgħa fil-għaxija fit-tmiem din il-laqgħa li fiha l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Joe Giglio, Alex Borch insista mal-ġurnalisti li hu se jkun qed jibqa' miftuħ għad-diskussjoni kif ilu jisħaq għal dawn il-ġimgħat. Kienet diskussjoni ħelti ħafna u ovvjament ħankomplu għaddejn bid-diskussjonijiet sakemm fl-aħħar mill-aħħar imbagħad naslu qbil fuq l-isem konċernat tal-Prim Imħallef. Mingħati hawn il-Prim Ministru Robert Abela spjega li din kienet laqgħa kordjali fejn fiha ssoktaw it-taħdidiet brabta mal-ħatra tas-suċċessur tal-imħallef Mark Ketkuti. Kienet laqgħa tajba fejn iddiskutejna numru ta' punti u qbilna wkoll illi wara l-laqgħa tal-lum nevalwaw dak illi ngħad u mbagħad aktar il-qudiem nerġgħu niltaqgħu biex possibilment u nittamaw illi jirnexxilna naslu għal-isem ta' Prim Imħallef il-ġdid. Fl-aħħar jiem, il-Ministru Jonathan Attard kien żvela f'kummenti mal-ġurnal Times of Malta illi l-isem favorit tal-Gvern kien dak tal-imħallef Consuelo Xerri Herrera minkejja li f'diskussjoni fil-magħluq l-Oppożizzjoni kienet għamlitha ċara illi kellha ismijiet oħrajn li lesta qiegħed fuq il-mejda fil-waqt illi jingħad kif b'dan il-pass il-Gvern kiser il-ftehim tal-konfidenzjalità. Minkejja dan, Robert Abela insista li jtgħid vot fil-Parlament u minkejja illi kien ċert illi ma dan il-vot ma kienx se jġib il-maġġoranza taż-żewġ terzi tal-voti fil-Kamra ta' Rappreżentanti kif inhu mitlub kostituzzjonalment. Mistoqsim il-ġurnalisti preżenti quddiem Kastilja jekk hux se jibqa' jinsisti fuq li semma żul minnu il-Prim Ministru din id-darba għażel illi ma jiżbilanċja xruħu. Bħala isem għadkom qed tipproponu l-istess persuna? Naħseb nemmen illi l-ispirtu tal-konfidenzjalità li qbilna li għandu jinżamm jipprekludini milli nidħol f'dak id-dettall. Id-diskussjonijiet bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-Prim Imħallef reġgħu issoktaw grazzi għall-insistenza ta' Alex Borch sabiex l-għażla għal din il-kariga importanti tkompli tiġi diskussa fġieħ l-interess nazzjonali u mhux dak partiġan. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sostna li nsab ferħan illi sa fl-aħħar id-diskussjonijiet qed isiru kif inhu mistenni mit-tmexxija tal-pajjiż. Illum ferħan illi diskussjonijiet kif dejjem jiena nisħu kif dejjem konna konsistenti bħala oppożizzjoni ikomplu bejnietna fl-aħħar mill-aħħar hemm bżonn il-qbil tat-2/3. Dan kollu wara illi intervjeniet il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono fuq l-insistenza ta' Alex Borch tant illi l-ħamis fil-għaxija sejħet kemm għall-Prim Ministru u anke għall-Kap tal-Oppożizzjoni fejn appellat sabiex tinstab soluzzjoni.